Il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li l-impatt tad-dibattitu tlieta fil-Parlament Ewropew instigat mill-Oppożizzjoni ma kienx fuq is-sadna ta' dritt, imma biex nagħmel ħsara lill-ekonomija u l-għajxien tal-familji. Esprima ruħu dispjaċutu muġuħu saħaq li fin-nofs ta' din is-sara muħadd għajr il-Malti u l-Awċi li jrid jaqla l-ħobża ta' kuljum, l-għajxin tal-anzjani u n-negozji li jridu ekonomija b'saħħitha. Argumenta li ebda investitur ma jmur f'pajjiż li jingħad li għandu diffikultajiet bis-saltna ta' dritt. Sostna li dini problema li ġabu bidihom l-MPs nazzjonalisti. Għalkemm l-MP David Kaza qal li pajjiżna rokka fis-saltna ta' dritt, il-Gvern wettaq riformi kbar fil-governanza l-ġudikatura bħal ħatra tal-Prim Mħallef biż-żewġ terzi, riforma fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, it-twaqqif tal-Qorti Kummerċjali u l-ħatra tal-ġudikanti. Riformi li qal ingħata għarfien minn istituzzjonijiet Ewropej tant li llum Malta għandha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Fil-kuntest ekonomiku, Dr. Everest qal li l-istħarriġ tal-IY fost investituri wera żieda qawwija fl-ottimizmu u tnaqqis qawwi fit-tħassib dwar ir-reputazzjoni ta' Malta. Żied li f'ċirkustanzi Ewropej instabbli l-ħsara li tista' ssir f'dibattiti bħal dak fil-Parlament Ewropew hi akbar u rimarka li jekk ta' bilħaq kellhom tħassib dwar is-saltna ta' dritt, id-dibattitu seda jsir fil-Parlament Malti u mhux iħalli lil pajjiżi rivali u MPs oħra biex jgħidulna x'għandna nagħmlu. Għaliex fi kliemu l-ebda pajjiż ma se jaslilna wiċċna biex Malta tkun aħjar minnhom. Il-Prim Ministru Temba appella l-Laqda Nazzjonali biex ma terġax issir ħsara lil pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li din il-mozzjoni jiċċertifika ċar ta' kif l-Oppożizzjoni qed tiddetta l-Aġenda Nazzjonali tal-pajjiż u li saret biss biex toħnoq il-vuċi tagħha. Sostna li l-Gvern moħħu bis-fazzjonijiet u l-proposti tal-Oppożizzjoni. Dr. Borg qal li m'għandux problema jikkummenta dwar dak li hu pożittiv, iżda qal li l-pajjiż irid jeleb l-isfidi li għandu bħal dik ta' traffiku. Qal li l-Gvern ressaq din il-mozzjoni biex itelfu mill-ħamis jattendi għas-summit tal-IPP għax m'għandux il-vantaġġ ta' private jet. Hawnhekk il-Prim Ministru stiednu biex imur miegħu fuq it-titjira. Dr. Borg wieġeb li jmur Brussell biex jiġib il-fondi lil poplu Malti u mhux biex inefqu kif qal li jagħmel il-Prim Ministru. Qal li l-mozzjoni mimlija gideb u dan huwa riżultat tal-paniku li qal li ħakem lill-Gvern u ċaħat li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jtappan ir-reputazzjoni tal-pajjiż. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit tas-Soċjalisti Ewropej li l-Viċi President tiegħu Alex Saliba ma oġġezzjonax għad-dibattitu. Qal li l-Partit Nazzjonalista tela Brussell biex jiltaqa' ma' diversi persuni fosthom Simon Busuttil, l-ewwel Malti maħtur fl-amministrazzjoni tal-Parlament Ewropew. Qal li l-uniku nies li qed jagħmlu ħsara huma dawk li daħlu lil Malta fil-lista l-griża. Qal li r-reputazzjoni qed tittapan bir-rifjut tat-tielet kandidatura għall-imħallef tal-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea. Tem li l-Oppożizzjoni determinata li ma tħalli lil ħadd jipprova jtelfilha ħidmieta u jsieden il-Prim Ministru biex iwarrab l-interess partiġjan u jħares l-interess tal-poplu.